L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Illum l-24 ta' Jannar il-Knisja tfakkar lil San Franġisk de Sales, isqof u duttur tal-Knisja, twieled fl-1567 u miet fl-1622. Għadin namlu iċ-ċentinarju, propjament ir-raba' ċentinarju mill-mewt tiegħu. Il-Papa Franġisku propju fit-28 ta' Diċembru tas-sena li għaddiet tal-2022, propju fl-anniversarju tal-mewt ta' San Franġisk de Sales, għamel tana ittra sabiħa ħafna fuq l-ispiritualità ta' dan il-qaddis. Li tinġabar f'din l-espressjoni famuża forsi ġieli smajnija u ma nafux li kien jinsisti fuq u jirrepetiha ħafna San Franġisk de Sales, kien jgħid tiġbed iżjed insetti jew dubbien, kien jgħid, taqtira qasel milli barmil ħall. Ħafna drabi aħna fir-rabja tagħna, fil-frustrazzjoni tagħna ninfexxu f'xulxin u kultant kelma ħelwa tasal iżjed, imma dik il-kelma ħelwa tiswa ħafna paċenzja, tiswa ħafna kontroll tagħna nfusna. Huwa wkoll il-patrun tal-ġurnalisti, kien isqof li Ġinevra ta' żmienu kien hemm battalja kbira bejn il-Kattoliċi u l-Protestanti u kien missier ta' kulħadd, kien jisma' jiddialoga, mhux dejjem laqgħuh ovvjament, wera paċenzja, manswetudni kbira. Kien bniedem li anke fl-ispiritualità tiegħu ħaddan il-ħbiberija bħala mod ta' qdusija. U xi ħaġa sabiħa li kien ħobb jgħallem San Franġisk de Sales biex tkun qaddis tittgħix il-vokazzjoni tiegħek. Jekk inti mara tad-dar m'intix soru tal-klawsura, jekk inti soru tal-klawsura m'inti se tmur is-suq il-ħin kollu barra mill-monasteru, għandek vokazzjoni differenti. Jekk inti jisqof mod, jekk inti politiku mod ieħor. Kulħadd huwa msejħa l-qdusija skont is-sejħa li għandu. Kemm huwa tagħlim sabiħ dan. X'għandna ħafna drabi meta qassisin kollha qassisin jew martri qatawlhom rashom jew inkella. U aħna fejn qegħdin li għadna hawn, aħna msejħin biex ngħixu l-imħabba skont il-vokazzjoni tagħna. Ejjew nitolbu maħfra l-llum, anke bl-interċessjoni ta' San Franġisk de Sales. Ta' kemm il-darba xtaqna nkunu xi ħaġa li maħniex, mhux għax maħniex, imma inti imsejjaħ tkun qaddis skont il-vokazzjoni tiegħek. U nitolbu dan id-dawl, nitolbu maħfra l-Alla wkoll ta' kemm il-darba il-qdusija mexniex skont il-vokazzjoni tagħna, imma xi ħaġa flajru. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubitna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla intrid l-isqof San Franġisku de Sales isir kollox għal kulħadd tas-salvazzjoni tal-irwieħ. Fil-ħina tiegħek għatina li nitalmu mill-eżempju tiegħu biex fis-servizz tagħna lil ħutna l-bnedmin dejjem nuru magħhom il-ħlewwa ta' mħabbtek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Arri mill-Littra lil-Lut. Ħuti, il-liġi ta' Mosè billi għandha biss id-del tal-ġid li għandu jiġi u mhux dan l-istess ġid, lil dawk li jersqu qrib lejn Alla ma tista' qatt tagħmilhom perfetti bis-saħħa ta' dawk is-sagrifiċċji li huma joffru bla waqfien minn sena għall-oħra. Għax kieku kien hekk, dawk li jagħtu l-kult lil Alla ma kinux forsi jwaqfuhom dawn is-sagrifiċċji kieku kienu jħossuhom ruhom bla dnubit u mnatfin minnhom darba għal dejjem. Al kontrarju, b'dawn l-istess sagrifiċċji issir it-tifkira ta' dnubit minn sena għall-oħra. Għax ma jistax ikun li d-dem tal-gnides u tal-mos ineħħi dnubit. Għalhekk Kristu meta daħal fid-dinja qal: sagrifiċċju u offerta int ma ridx, imma ġisem int ħejjejt għalija. Vittmi maħruqa u vittmi għad-dnubit lilek ma oġbukx. Jien imbagħad hawn jien ġejt biex nagħmel ir-rida tiegħek o Alla, kif fil-ktieb hemm miktub fuqi. L-ewwel qal: sagrifiċċji u offerti vittmi maħruqa u vittmi għad-dnubit la ridthom u lanqas oġbuk għalkemm dawn titlobhom il-liġi. Imbagħad qal: hawn jien ġejt biex nagħmel ir-rida tiegħek. B'hekk Alla neħħa s-sagrifiċċji tal-ewwel biex qiegħed flokkom tat-tieni. Bis-saħħa ta' din ir-rieda aħna konna mqazzin permezz tal-offerta tal-ġisem ta' Ġesu Kristu magħmula darba għal dejjem. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lil Alla. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Ittamajt b'tama qawwija fil-mulej u niżel ħdejja u sama rajta tiegħi. Għedli fuq fommi għanja ġdida, għanja ta' tifħir lil Alla tagħna. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Int ma titaxxax b'sagrifiċċji u offerti, imma widnejja int tiftaħtli. Ma tlabtix vittmi tal-ħruq u ta' tpattija, imbagħad jien għedt hawn jien ġej. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Xandart il-ġustizzja f'ġemma kbira, xuftejja ma żammejthomx magħluqa. Mulej dan inti tafu. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Ma ħbejtx f'qalbi l-ġustizzja tiegħek, il-fedeltà u s-salvazzjoni tiegħek jien ħabbarthom. Ma ħbejtx it-tiba u l-fedeltà tiegħek lil ġemma kbira. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tassaltna u rejthom li ċkejkni. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien ġew om Ġesu u ħutu baqgħu barra u bagħtu jsejħulu. Dak il-ħin kien hemm ħafna nies bil-qiegħda madwaru. Qalulu ara ommok u ħutek qegħdin hawn barra u jriduk. Huma weġibhom min huma ommi u ħuti. Imbagħad dawwar ħarstu fuq dawk li kienu hemm madwaru bil-qiegħda u qal: dawn ara huma ommi u ħuti. Kull min jagħmel ir-rieda ta' Alla dak huwa ħija u oħti u ommi. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju li tnatfu minnu bidna. Dan l-episodju nsibuh fi 3 Evanġeli sinottiċi ngħidulhom, Mattew, Marku u Luqa, u allura x'aktar huwa episodju li baqa' imwaħħal fil-memorja tal-ewwel dixxipli. Forsi anke fil-memorja tal-familja ta' Ġesu, ġifieri ommu u l-familja tagħha, il-kuġini jew kif isejħilhom il-Vanġelu ħutu. Għandna anke apostli magħrufa bħala l-aħwa ta' Ġesu. Ġagbu ħu l-mulej, Ġuda ħu l-mulej, li kienu parti mill-familja estiża ta' Nazaret. Ġesu jitlaq minn Nazaret
jadotta belt ġdida Kafarnaum fuq iċ-xatt tal-Baħar tal-Galilija jew inkella l-adira ta' Tiberijadi. U għalih il-familja tiegħu issa ommu ħutu huma id-dixxipli dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla u jagħmluha. Kull min jagħmel ir-rida ta' Alla dak huwa ħija u oħti u ommi. Aħna qed nisimgħu din is-silta mill-Vanġelu skont San Mark. Imma irridu nammettu wkoll li minnhom ma jifmuħx il-bieraħ smajna is-silta ta' qabel din fejn jgħidulu isma' inti li qed tagħmlu għax għandek xitan fik. Tasal ukoll din l-aħbar lill-ommu lill-ħutu li dana tilef moħħu. U allura jmorru biex jaraw ftit it-tifel ommu tmur tfittxu. U dan il-kuntest ta' inkwiet ta' preokkupazzjoni tal-omm għall-bina li jagħti spunt lil Ġesu biex jiddeċidi isma' l-familja tiegħi huma dawn. Din l-ħaġa nsibuha wkoll ikkonfermata meta 3 snin wara pratikament Ġesu jiġi kundannat għal mewt ħarxa tas-salib. Ommu tkun hemm u anke oħt ommu kienet hemm kif jgħid il-Vanġelu San Ġwan. Imma Ġesu ma jafdax lill-ommu lill-oħta li qiegħda hemm, imma jafda lil Ġwanni id-dixxiplu. Qed jgħidilha issa inti wkoll parti mill-familja mhux tagħna ta' Nażaret imma inti se jieħdu ħsiebek id-dixxipli. Ta' min nifmu din l-insistenza ta' Ġesu li min jemmen fih aħna familja. Aħna il-qraba tiegħu. U juża l-kelma qawwija ħija oħti ma jgħid ukoll ommi. Xi tfisser li tkun omm Ġesu? Li inti tnislu il-preżenza tiegħu, l-għarfien tiegħu, l-imħabba tiegħu fil-ħajja tiegħek. Fejn hemm 2 jew 3 miġburin f'ismi hemm inkun f'nofshom bl-imħabba ta' bejnietna, aħna innislu il-preżenza ta' Ġesu. Insiru allura ommijiet li niġġeneraw il-preżenza ta' Ġesu fid-dinja. Kull min jagħmel l-irida ta' Alla dak huwa ħija u oħti u ommi. Imbirek intmu li Alla tal-ħolqien kollu għax jitjubitek tajtna il-ħobs li qegħdin nofrulek fl-ort tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek intmu li Alla tal-ħolqien kollu għax jitjubitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek. Frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-ħana u li għadha ta' u għamil Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu aħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Se nofrulek mulej is-sagrifiċċju tas-salvazzjoni tagħna. Nitolbuk li bis-saħħa tiegħu tkebbes qlubna b'dak in-nar tal-Ispiritu Santu li bih ħeġġiġt mod tal-għaġeb il-qalb ħelwa ta' San Franġisk de Sales. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox.
Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħ l-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Franġisk de Sal, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' talb li għamillek għall-ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha, intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, taqal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġrat il-ħajr taqal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xorġbok tilqana hawn quddiemek biex ngħaduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbu, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli ma' San Franġisk de Sal u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li intrid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj.
Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha minn kull ħażen, żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħednu bit tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Għatina u Alla li tista' kollox li bitqarbina li għamilna, insuri nixbu lil San Franġisk de Sal fl-imħabba u l-ħlewwa tiegħu biex nissieħbu miegħu fil-glorja tas-seb bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb.
Nofru dan ir-rużarju għal ġurnalisti kollha tagħna, għal dawk kollha li jaħdmu fil-qasam tal-ġurnaliżmu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u ara l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smewwieti tqaddes ismek tiġi saltnatek e kulli titint kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna dnubitna bħalma nafru lil minnu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flaġellat. Missierna li inti fis-smewwieti tqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikulli titint kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna dnubitna bħalma nafru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fit-tielet misteru minn tal-batija meta s-Sinur Tanzu Kristu ġien kurunat kuruna tax-xewk. Missierna li inti bis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikulli tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Amen. Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Konsidraw nikkontemplaw. Fil-ħames misteru, bir-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinur Tanzu Kristu ġie mobbi bis-salib minn Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti bis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Amen. Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issew fis-sija Slima tal-mewtana. lik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u l-Liben u l-Spiritu Santo. Kif kemm il-bidu issew dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbu wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti bis-smewwieti tgħaddi ismek tiġi saltnatik ikulli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum afrinna dnubitna bħalma nafru lil minnu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issew fis-sija Slima tal-mewtana. lik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Gloria Amen. lill-Missier u lill-Liben u lill-Spiritu Santo. Kif kemm il-bidu issew dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek inajtu għalli xanna turufnatu li teva, lilek nitnidu, aħna nibku norfqu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Eħmel avukata tagħna daw għallejna daw klajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wredana turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġini Marija. Lopalina għadli sommalla, Biex ikun jisħaq inna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa, missierna li inti bis-smewwieti tgħaddi ismek tiġi saltnatek. Kulli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum afrinna dnubitna bħalma nafru lil minnu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Spiritu Santo. Kif kemm il-bidu issew dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina.
Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana, Kristu il-qattal Missier btana, eternalla, Henna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, Henna lina, Spiritu qaddis Alla, Henna lina, Trinità qaddis Alla wieħed, Henna lina, imqazza Marija, Itlob għalina, imqazza Alla, Itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, Itlob għalina, ta' Kristu, Itlob għalina, il-Knisja, Itlob għalina, tal-ħnina, Itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, Itlob għalina, xebba, Itlob għalina, it-tama, Itlob għalina, li żjed safja, Itlob għalina, li żjed nadifa, Itlob għalina, bla teba, Itlob li għalina, tistħoq l-imħabba, Itlob għalina, tal-aġeb, Itlob għalina, tal-pariri tajjeb, Itlob għalina, ta' min ħalaqna, Itlob għalina, ta' min salvana, Itlob għalina, xebba kollok għaqal, Itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina, xebba kollok seta, Itlob għalina, xebba kollok ħnina, Itlob għalina, xebba dejjem marbuta maħalla, Itlob għalina, mera tal-qdusija, Itlob għalina, tron tal-erf, Itlob għalina, bidu tal-ferħtana, Itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina, amara ta' kull grazzja, Itlob għalina, amara ta' kull tiba, Itlob għalina, warda mistika, Itlob għalina, torri ta' David, Itlob għalina, torri ta' lavorju, Itlob għalina, dar ta' deb, Itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina, bib ta' sema, Itlob għalina, kewkba ta' filodu, Itlob għalina, saħħa tal-morda, Itlob għalina, ken tal-midinbin, Itlob għalina, faraġ tal-migranti, Itlob għalina, faraġ tal-imniktin, Itlob għalina, għajnuna tal-insara, Itlob għalina, sultana tal-anġli, Itlob għalina, sultana tal-patriarki, Itlob għalina, sultana tal-profeti, Itlob għalina, sultana tal-apostli, Itlob għalina, sultana tal-martri, Itlob għalina, sultana tal-konfessuri, Itlob għalina, sultana tal-verġni, Itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina, sultana mnisla minna l-ewwel teba, Itlob għalina, sultana mtella s-sema, Itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina, sultana tal-familja, Itlob għalina, sultana tal-paċi, Itlob għalina, ħaruftalla li tneħidnu bit tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħidnu bit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħidnu bit tad-dinja, Henna lina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddija tijak mulej Alla nitolbuk li ngħadu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa ngawdu l-ena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem jistriħu jittifuhom. fis-slim. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida, kol inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, u inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li l Alla fdalek lill-libnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddis Giuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja, Itlob għalina, San Sebastian Martri, Itlob għalina, San Turrocco, Itlob għalina, San Paul Missirna, Itlob għalina, San Publio, Itlob għalina, San George Preka, Itlob għalina, Beato Nazio Falzon, Itlob għalina, Beata Deodata Pisani, Itlob għalina, San Franġisk de Sal. Itlob għalina, Intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla għalina. nitolbu
U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtina t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li ripetinna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek kbirhom Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu u l-qaddisin kollha tiegħu.